called me friend, took me in, how everything had changed. It was then I knew I'd never be the same. Love came and rescued me. I gave up my everything to follow. Now I know all that I was before, it won't matter anymore, for I am a new man, 'cause I have seen my Savior face to face. I recall standing in the courtyard by the fire, your words still ringing in my head. 3 times before the break of morn, you would be denied, and yet I saw no judgment in your eyes. Love came and died for me. I gave up my everything to follow. Now I know all that I was before is dead and it lives no more, for I am a new man, 'cause I have seen my Savior face to face. The dark night, the new day, the stone was rolled away. My Savior, you are alive. Ascended to heaven, I know that you will come again. That moment I will arise to worship before the throne, to bow down for you alone are worthy, so worthy. And there with the saints of old, I sing out a brand new song in heaven forever, where I will see my Savior face to face, face to Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu, amen. Nitolbu. Missier li inti fis-sema, int li tħares lejna, int li tafna lil kull wieħed u lil kull waħda minna, int li tinteressak l-istorja tagħna, jinteressak dak li għaddejn minnu bħalissa, int li tajtna din il-figura ta' Pietru biex turina kif timxi ma' kull wieħed u kull waħda minna, biex tgħinna ninbidlu, biex tgħinna nirraġunaw u nħossu bħalek. Għatina llejla l-grazzja tal-Ispiritu Qaddis tiegħek biex narfu dak li għaddejn minnu fil-moħħ tagħna, fil-qalb tagħna, fl-istorja tagħna. Biex naċċettaw l-istorja bħala parti essenzjali minn dak li aħna, mingħajr ma nwarbu xejn minna. Inħalluk tkun preżenti fija, inħalluk timxi id fit magħna, anzi, nintelqu fidejk biex tmexxina int. Ħalli turina xi trid minna, turina kif trid biddilna, kif tixtieq tagħmilna bnedmin ġodda, kif għamilt ma' Pietru.
inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad qabdu lil Ġesu u ħaduh magħhom u daħluh fil-palazz tal-qassis il-kbir. Pietru baqa' mixi warajhom mill-bogħod. Meta mbagħad qabdu n-nar f'nofs il-bitħa u nxteħtu bil-qiegħda madwaru, Pietru mar qgħad bil-qiegħda f'nofshom. Imma kif kien hemm bil-qiegħda ma' ġenb in-nar, ratu waħda għaddejja, waħlet għajnejha fuqu u qalet dan ukoll kien miegħu. Iżda hu ċaħat u qalilha mara anqas biss nafu. Wara ftit raħ xi ħadd ieħor u qallu intu ukoll wieħed minnhom. Imma Pietru wieġbu le sieħeb minix. Għaddiet xi sija u raġa' kien hemm ieħor li beda jisħaq u jgħid iva tassew dan ukoll kien miegħu għax dan ukoll mill-Galilija. Iżda Pietru qallu ma nafx inti tgħid sieħeb. U minnu fih kif kien għadu jitkellem is-serduq idden u l-mulej dar u ħares lejn Pietru. U Pietru ftakar fil-kelma li l-mulej kien qallu illum qabel ma jidden is-serduq inti tkun ġaġħatni 3 darbiet u ħareġ il-barra jibki b'qalbu maqsuma. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd, illum il-mulej qiegħed ilaqqana ma' din il-figura ta' Pietru biex jgħidilna jurina kif jimxi magħna, kif jimxi mal-bniedem u kif jekk inħalluh kif ħallih Pietru minkejja l-ostakli u d-diffikultajiet spiritwali, psikoloġiċi tiegħu, hekk ukoll aħna hekk jagħmel magħna. Jekk inħalluh kif għamel ma' Pietru, jagħmel ma' kull wieħed u kull waħda minna. Ibiddilna u jagħmilna bnedmin ġodda. Hekk illejla nixtieq nimxi magħkom, nimxu flimkien mal-istorja ta' Pietru naraw kif il-mulej għamel eġubijiet kbar f'din il-persuna fraġli, f'din il-persuna dajfa, illi magħha aħna nistgħu nidentifikaw ruħna tranquillament mingħajr diffikultà. Hekk kemm hu sabiħ il-Vanġelu, għax mhux magħmul minn nies perfetti, mhux magħmul minn nies li diġà waslu, imma minn nies li miexja, jew wħud minnhom bħal Pietru nies mimlija bid-difetti bħali bħalek. Biex hekk il-mulej jurina l-eġubijiet kbar li jagħmel magħna jekk aħna biss niftħulu ftit il-bieb, anzi jekk inbexqulu biss, imbagħad jidħol u jagħmel il-bqija hu. L-ewwel qabel kollox Pietru kien minn Betsajda. U Salluqa jirrakkontalna b'mod sabiħ is-sejħa tiegħu f'Kapitlu 5. Ġesu ikun qiegħed ma' xattla dira tal-Galilija u billi kien hemm ħafna nies rid jissellef dajsa biex minn fuqha jkun jista' jwassal il-kelma, jxandar il-kelma. U talab lil Pietru biex jitla' fuq id-dajsa tiegħu u tela fuq id-dajsa tiegħu u Pietru ħallih jitla'. Min jaf Pietru kif ħassu dak il-waqt, dakinhar, meta l-mulej jażel proprju d-dajsa tiegħu. Hekk minkejja jien raġel nervuż, minkejja li jien raġel mimli bid-difetti, imma dan ir-rabbi li ma kienx jaf min hu għadu, dan ir-rabbi id-dajsa tiegħi jażel minn daqshekk dajjes oħra biex jitla' jgħallem minn fuqha. Hekk żgur li ħassu ftit onorat Pietru b'din l-għażla tar-rabbi tal-mallem Ġesu illi kien mallem popolari x'kellu ħafna nies li mexxin warajh. U allura Pietru żgur li ħassu importanti. Salluqa ma jgħidilniex qal Ġesu f'dik l-okkażjoni, ma jgħidilna biss illi wara li tkellem Ġesu jġibe wieħed u ieħor qrib nofsinhar jew is-sija, Ġesu jdur fuq Pietru u jgħidlu Pietru, għaqda fil-barra fil-font u itfa' ix-bik tiegħek għas-sajt. Tistgħu taħsbu kif ħassu Pietru dak il-ħin. Għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett f'nofsinhar ma tistax fuq l-għadira tal-Galilija. Irid ikun bil-lejl. It-tieni kif jgħidlu stess lil Ġesu, għamilna lejl sħiħ nitħabtu, nistadu. Juża l-kelma nitħabtu u ma qbadna xejn mingħajr frott. Imma mbagħad Pietru jagħmel pass ieħor, imma fuq il-kelma tiegħek, hekk min jaf kemm swietlu
dik il-kelma li qalu lil Ġesu. Imma fuq il-kelma tiegħek nitfa' xbieq. Min jaf kemm swietlu lil Pietru biex jafda fil-kelma tal-mulej. Għaliex swietlu? Immaġinaw. Sajjiet professjonist bħalma kien Pietru. Sajjiet espert. Immaġinaw, joħroġ taċċajt wara li jisma' l-kelma ta' Rabbi Mgħallem illi ma jifhem xejn fis-sajt. Immaġinaw dieħel lura bid-dajjes vojta, is-sajjieda l-oħra sħabu n-nies li jkun hemm fl-adira fix-xatta l-adira tal-Galilija kemm kien jgħadduh biżmien. Imma Pietru jagħmel xi ħaġa bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla żgur illi ma kienx is-soltu jagħmel. Imur kontra dak li s-soltu jsir, kontra l-istess professjoni tiegħu. U lil Ġesu jgħidlu fuq il-kelma tiegħek għax qed tgħid int nitfa' xbieq. U jaqbad qabda kbira ta' ħut. U allura l-ewwel talima kbira li jagħmel Pietru. L-ewwel mixja, l-ewwel pass li jagħmel il-mulej ma' Pietru ikun illi jekk tafda fuq il-kelma ta' Alla jaqbel lilek. Hekk dan hu l-ewwel pass. L-ewwel pass fis-sejħa li l-mulej jagħmel lil Pietru, imma wkoll l-ewwel pass fis-sejħa li l-mulej jagħmel miegħi, li l-mulej jagħmel miegħek. L-ewwel pass jekk tafda fuq il-kelma tiegħu, jekk nafda fuq il-kelma tiegħu, ikun jaqbel lili l-ewwel qabel kollox. U t-tieni pass, x'jagħmel Pietru? Malli jaqbad dik il-qabda kbira tant li id-dajsa tiegħu ma kienx biżżejjed jgħidilna l-Vanġelu. Kellhom jiġu dajjes oħra biex jabbu l-ħut illi kienu qabdu dawn is-sajjieda. Ir-reazzjoni ta' Pietru tkun dbiet minni mulej għaliex jiena mitneb. Mena quddiem l-imħabba ta' Alla, quddiem l-istraordinarjetà, quddiem l-eġubijiet li Alla jagħmel magħna permezz tal-kelma tiegħu. Ir-reazzjoni tagħna, ir-reazzjoni tiegħi tkun mulej, imma lili ma jistħoqlix. Mulej imma jien mitneb. Mulej, imma jien minix ta' dan, ma jistħoqlejx li inti tagħmel dawn l-ġubijiet miegħi. Ekku din hija t-tieni talima, it-tieni pass li l-mulej jagħmel ma' Pietru u li jagħmel ma' kull wieħed u kull waħda minna. Il-kapaċità illi nħarsu l-ġewwa, il-kapaċità illi nagħmlu introspezzjoni, il-kapaċità li nindunaw li aħna nies dgħajfin. U kif jinduna li hu dgħajjef, ir-reazzjoni ta' Ġesu xi tkun? Mux, jiena naf li inti midneb, jiena naf li inti m'intix perfett, jiena le mhux hekk tkun. Ma qallu Piet, qallu sissa kont taqbad il-ħut, millum il-qudiem taqbad in-nies. Piet, jiena għandi fiduċja fik midneb. Kemm sabiħa din l-esperjenza li Ġesu jagħmel ma' Pietru. Ġesu ma jippuntax sebgħu lejn Pietru biex jurih li hu dgħajjef, imma sempliċement jagħmel miraklu miegħu. Jagħmel leġubijiet miegħu. U din l-imħabba ta' Alla tikxef in-nuqqas ta' mħabba ta' Pietru, tikxef id-djufija ta' Pietru. Ejjew inħalluh lil-mulej, jagħmel magħna l-istess ħaġa billi nafdaw fil-kelma tiegħu li tagħmel ġubijiet magħna kif għamlet ma' Pietru u li turina l-ewwel qabel kollox li aħna dgħajfejn imma wkoll li l-mulej jilqana jaċċettana kif aħna. U Pietru jħalli kollox jgħidilna l-Vanġelu u jitlaq jimxi wara Ġesu. U ma Ġesu jkollu esperjenzi sbieħ. Ma Ġesu jibda jkollu esperjenzi ta' xi tfisser il-ħajja ta' veru. Ikun wieħed minn dawk it-tlieta li jassisti għal ħafna mirakli, fosthom għal miraklu tal-qawmien ta' bint Ġajru, tal-Itakom. Ekku jaraf li dan li mallem jibda bil-mod il-mod jinduna li dan li mallem li minħabba fih ħalla kollox u għamallem li għandu xjatih. U għamallem li lilu jista ipoġġieħ f'sitwazzjoni ħafna ħjar mill-li kien qabel. U għamallem li għandu fuq kollox id-don ir-rigal tal-ħajja ta' dejjem, il-ħajja li ma tispiċċax. U Pietru sintendi jħossu x-xurtjat. Pietru jħossu privileġjat illi mhux biss ikun dixxiplu ta' Ġesu imma jkun wieħed minn dawk it-tlieta li jkun dejjem miegħu. Hekk aħna ħafna drabi nistgħu nimmaġinaw u ngħidu ma' Ġesu kellu l-preferenzi. Mu veru xejn, Ġesu aktarx li jażel it-tlieta l-iktar imqarbejn, it-tlieta l-iktar li kellhom bżonn, Pietru, Ġakbu u Ġwanni. Aħna nafu fil-ġrajja ta' Pietru li żgur Pietru kien wieħed mill-iktar li kellu bżonn. Il-bieraħ semmejna l-istorja ta' Ġuda. Hekk forsi dak li jiġri lil Pietru llum ma ġarax lil Ġuda l-bieraħ. Pietru jħalli lil Ġesu bil-mod il-mod
jagħtih daqqa ta' skalpell waħda fuq l-oħra fuq qalbu biex jiffurmalu qalbu ħalli jagħmilu ta' dixxieplu. Ħalli ssir verament il-qalb ta' Kristjan, ta' persuna li timxi wara Ġesu bis-serjetà. Hekk Ġuda fir-ras jibsa tiegħu, fil-qalb jibsa tiegħu lil Ġesu ma ħallihx, ma taħx iċ-ċans li jiffurmalu qalbu. Ekk allura Pietru jibda jgawdi minn dawn il-grazzji ta' Ġesu, imma mhux biss, jibda jgawdi wkoll minn din il-popolarità ta' Ġesu u jibda iħossu importanti bħal Ġesu. Bħalma nistgħu nħossuna aħna importanti wara li nisimgħu s-sejħa ta' Ġesu, wara li nħossuna li morna ħjar meta bdejna nobdu lil Ġesu, u wara li nħossu li dan Ġesu allura għandu xjagħti lil bnedmin, kważi kważi nħossuna importanti, inħossu li akkwistajna xi ħaġa, inħossu li anki l-oħrajn issa jibdew ħarsu lejna b'mod differenti, għax aħna aħjar milli konna, forsi aħna nħossuna aħjar minn ħaddieħor, u dan hu li beda jiġilu bil-mod il-mod Pietru. Jibda jidentifika ruħu mal-persuna ta' Ġesu. Mhux biss tant li jħossu il-bodyguard ta' Ġesu, tant li jħoss li hu għandu bżonn illi kontinwament jieħu ħsieb Ġesu, isalva lil Ġesu. Kienu ħafna dawk l-episodji, l-okkażjonijiet li Pietru jħossu li għandu jipproteġi lil Ġesu. U x'jiġri wara li jagħmilha ftit ta' żmien ma' Ġesu, wara li jibda jgawdi mill-emil ta' Ġesu, wara li josserva għal diversi xhur u forsi snin il-persuna ta' Ġesu u dak li jagħmel, Ġesu jiċċelinġjah mhux lilu biss imma lilhom kollha kemm huma. In-nies min jgħidu li hu bin il-bniedem, il-mistoqsija li jagħmel Ġesu lill-Apostli. U daw jibdew jgħidulu l-Apostli. Min jgħidlu li inti Ġwanni il-Battista, oħrajn Elija, oħrajn wieħed mill-profeti. U Ġesu jdur fuqhom u jiċċelinġjahom. U jdur fuqi u fuqna. Min kemm ilna nagħmluha ma' Ġesu. Min forsi kemm gawdejna jew ma gawdejniex minn dak li jagħmel Ġesu. Min mill-fatt forsi kif inħossuna fir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn minħabba f'Ġesu. Jekk aħniex importanti jew le minħabba f'Ġesu. Il-mistoqsija li jiċċelinġjana biha llejla Ġesu hija imma int, imma jien min ngħid li hu Ġesu. Min hu Ġesu għalija. Mhux x'naf fuq Ġesu, imma kif nafu lil Ġesu. Kif jkolli nirrispondi minn dak li nafu jien fir-relazzjoni tiegħi miegħu ma' Ġesu, kieku x'ngħid fuqu. U allura hawnhekk Pietru jiġi ċċelinġjat. Imma jiġi ċċelinġjat mhux biss biex jgħid kif jafu hu lil Ġesu, imma wkoll jiġi ċċelinġjat għax Ġesu jafda f'idejn Pietru din il-mistoqsija. Għax Ġesu tant iħossu illi issa l-apostli jafuh u li Pietru jafu illi iħossu atheist, iħossu konfidenti li jagħmel mistoqsija bħal din. Mistoqsija bħal din inti tagħmilha lil persuni li tħoss li jafuk. U minn għandhom tistenna risposta responsabbli, tistenna risposta li xi ftit jew tagħtiha pace fil-ħajja tiegħek. Hekk ukoll Ġesu jistaqsi lid-dixxipli imma intom min tgħidu li jien. U l-istess jistaqsi lili imma jent, imma u lilek imma jent min tgħid li jien. U Pietru jirrispondi b'dik il-risposta sabiħa, inti l-Messija li benta Alla l-ħaj. U Ġesu jifaħru lil Pietru u jgħidlu mhux jent, mhux id-dem u l-laħam għarfek b'dan, imma l-Ispiritu ta' Alla, missier li hu fis-smawiet għarfek b'dan. Min jaf Pietru kif ħassu meta ata dik ir-risposta, meta oġbitu ir-risposta lil Ġesu. U forsi meta Pietru beda bil-mod il-mod jifhem li verament Ġesu u l-Kristu, Ġesu u l-Messija u l-Mażul, il-midluk ta' Alla. U dak li Alla kien għażel u bat fid-dinja għal ħelsien għas-salvazzjoni. Imma min jaf x'tip ta' salvazzjoni kellu f'moħħu Pietru? Min jaf x'tip ta' ħelsien kellu f'moħħu Pietru? Ekku min jaf x'tip ta' salvazzjoni għandi f'moħħi jien? Min jaf x'tip ta' ħelsien għandi f'moħħi jien? Meta kapaċi ngħid li jien ukoll Ġesu u l-Messija, Ġesu u l-mibgħut ta' Alla biex isalva lid-dinja. Biex jeħles id-dinja. Imma x'idea ta' salvazzjoni għandi jien fuq Ġesu? Kif nimmaġna li Ġesu jista' jeħlisni? U din hija l-mistoqsija fundamentali illi Pietru tgerfex tħawat fija u li tħawat fija jien ukoll u li titħawat fija int ukoll. Forsi anki bħalissa f'dawn iż-żminijiet li għaddejjin minnhom. Kif
se jisalvani l-murej Ġesu? Jew aħjar x'idea għandi ta' ħelsien ta' salvazzjoni li jista' jagħtini l-murej Ġesu illum? U min-naħa l-oħra, liema salvazzjoni irid jagħtini Ġesu? Għax jista' jkun li jiġri bħal Pietru. Jista' jkun li s-salvazzjoni li ġibija Ġesu hi differenti minn dik li fil-fatt trid Pietru. U dan li qegħdin ngħidu jidher ċar fl-episodju li jseħħ ftit wara. Propju ftit wara li Pietru jistqar li Ġesu il-Messija. Ġesu mill-ewwel wara li jinduna li l-apostli jafu xi ħaġa iktar minnu mill-persuna tiegħu, jibda jgħidilhom jien issa sejjer Ġerusalemm u hemmhekk se niġi miċħud, imsawwat, maqbut, sembati mill-qassissin il-kbar, mill-kittieba. Saħansitra se jwasluni biex immut, imbagħad wara 3 ijiem inqom. U Pietru dan id-diskors ma jifmux, dan id-diskors ma jifilħux. Din mhix is-salvazzjoni li jien immaġinajt. Dan mhux il-ħelsien li jien irrid, dan mhux il-Messija illi jiena uridt minant missirijieti. Mhix l-immaġni, mhix ix-xbija tal-Kristu tas-Salvatur illi jien għandi f'moħħi. Ekku jista' jkun li jien ukoll mhux din ix-xbija ta' Salvatur li għandi f'moħħi. Mhux din ix-xbija ta' ħellies, ta' Messija li għandi f'moħħi. Ekku forsi bħalissa ix-xbija li għandi f'moħħi jien tiskontra qiegħda f'konflitt anki ma' żmien li għaddejjin minnu. Forsi xbija li jrid jgħidli biha Ġesu, li jrid jedukani fiha Ġesu, hi differenti mill-mod ta' kif qed naħseb jien jew il-mod ta' kif irrid jien. Hekk Pietru lil Ġesu qiegħed jgħidu le, ma jkun qatt li inti tbati. Fi kliem ieħor le, ma jkun qatt li inti u jien imbagħtu. Fi kliem ieħor qiegħed jgħidlu le, jekk inti tgħidli li inti se tbati, jiena ma nibqax insegwik, jien ma nibqax tixxiplu tiegħek. Għax jiena qiegħed miegħek għax naf li miegħek ingawdi, naf li miegħek inkun sew, naf li miegħek il-ħajja tkun differenti minn kif kienet qabel. F'ira marbuta biss ma' dajsa, ma' ftit ħowt u ma' ftit negozju. Issa l-ħajja saret wisq iktar interessanti minn qabel. Imma le, tbatija semmilejx qiegħed jgħidlu Pietru. U Ġesu jgħidu itlaq minn qudiemi ja xitan. Fi kliem ieħor mhux inti qed timxi quddiem Pietru, inti qed timxi warajja. Mhux jien rid nimxi warajk, inti qed timxi warajja. Il-diskors ta' Ġuda tal-bieraħ, tiftakru Ġuda prova jimxi quddiem u jmexxi lil Ġesu warajh. Prova illi jagħmel minn Ġesu ħellies Messija kif fettillu f'moħħu. Id-differenza però li Pietru għalkemm ma jifhimx imma jħobbu ħafna lill-imgħallem u jaċċettaħ il-kliem tal-imgħallem u ma jiflaħx li jkun imbiet mill-imgħallem tant illi meta Ġesu fil-kapitlu 6 tal-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilhom lid-dixxipli tridux tmorru intom ukoll għax ħafna minn nies telquh meta tkellem minn ġismu bħala ikel u minn demmu bħala xorb, ħafna minn nies telquh. U Pietru jdur fuq u jgħidlu mulej għand min immorru. Inbiss għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Ma jifmux lil Ġesu Pietru, ma jifmux imma għaddu fiduċja kbira fih. Iħobbu ħafna lil Ġesu Pietru, ekku danu li jsalvah. U 6 ijiem wara skont il-Vanġelu ta' San Mark jew 8 ijiem wara skont il-Vanġelu ta' San Luqa, l-Evanġelisti kollha jsemmuha trasfigurazzjoni, almenu s-sinottiċi, San Ġwan isemmija b'mod differenti. Isibu ruħhom fuq il-muntanja flimkien ma' Ġesu hemmhekk jitbiddel qudiemhom. Ġesu jitbiddel qudiemhom biex jipprova jurihom lilin mid-tbatija. Jipprova jifhemhom l-essenza, s-sustanza ta' tbatija. Jipprova jgħidilhom li tbatija dak li apparentement għalina u sakrifiċċju, dak li għalina apparentement u tawġieħ, dak li huwa ta' nkwiet, dak li huwa ta' dwejjaq, imma fl-istess ħin dak huwa l-glorja ta' Alla, dak huwa fejn l-imħabba ta' Alla tista' tidher, dak huwa il-bib tal-qawmin mill-imwiet, dik hija l-għajn tal-ħajja ta' dejjem. U dan kollu Ġesu ipprova jgħaddihulhom lill-apostli fuq it-Tabor, fuq il-muntanja. Pietru ġagbu Ġwanni, Pietru jerġa' jkun magħhom. U tant iħossu sew illi jgħidlu lil Ġesu jgħidlu kemm hu sew li aħna hawn. Wieħed mill-Evanġelisti jgħid ma kienx jaf x'jaqbad jgħid. Kemm hu sew li aħna hawn, però s-sensazzjoni tiegħu żgur li kienet waħda ta' kuntentizza, waħda ta' paċi tal-qalb. Hija nibnu 3 tinet, waħda lik, waħda l-Mosè u l-oħra għal Elija.
Però interessanti għax Pietru anki hawnhekk fin-nofs lil Mosè jpoġġi, waħda lik, oħra l-Mosè, oħra l-Elija. Hekk Pietru għadu jgħix bidbatija kbira id-dixxipulat tiegħu wara Ġesu. Min-naħa għandu f'moħħu l-kategoriji l-idejat tal-Antik Testament, tal-Messija kif għalmulu mis-Sirjietu, kif talmu fis-sinagoga, u min-naħa l-oħra għandu l-idea ġdida tal-ħellies tas-Salvatur li jrid jagħtih Ġesu. Ekku dan il-konflitt li jgħix Pietru bqgħu ċerti li ngħixuh kull wieħed u kull waħda minna. Min-naħa rridu nemnuh lil Ġesu, min-naħa rridu nafdaw il-klim ta' Ġesu, min-naħa rridu ngħidu l-iwa fuq il-kelma tiegħek nixtieq nitfax bik, imma min-naħa nibdew ngħidu imma tgħid veru. Il-kategoriji ta' moħħna, ir-raġunament uman, l-esperjenzi tal-passat li għaddejna minnhom, żgur li jfixkluna milli nintelqu għal kollox b'fiduċja fil-kelma ta' Ġesu kif jiġri lil Pietru. U allura l-espressjoni ta' Pietru kemm hu sew li aħna hawn, hija wkoll ħafna drabi x-xewqa tagħna, kemm hu sew li nibqgħu b'din l-idea ta' għena, kemm hu sew li nibqgħu b'din l-idea ta' beatitudni, ta' feliċità, ta' sikurezza, kemm għandna bżonn is-sikurezza. Hekk imma Alla tagħna isalvana mhux billi jagħtina s-sikurezza ta' tfal, imma billi jagħtina li nafdaw fih anke fid-diffikultajiet, anke fit-taqlejb li titfana fuqhom il-ħajja, anke fil-baħar imqalleb, anke fid-dajsa li tkun se tereq. Ekku għandna diversi episodji oħra fil-Vanġelu li m'għandniex ċans titlu fihom il-lejla. Għandna pereżempju l-episodju li fih Ġesu jistiden lil Pietru biex jimxi fuq il-baħar imqalleb. U meta Pietru jħares lejn Ġesu, jimxi tranquillament. Imma meta jibda jħares l-isfel lejn il-baħar ta' taħt saqajh, lejn il-mewġ li jrid jibilgħu, allura jibda jaqta' qalbu. Sinifikattiva forsi din ix-xena, li tfakkarna ftit fil-konflitti li ngħixu aħna. Kemm inħarsu lejn Ġesu, kemm nafdaw fih, kemm nintelqu fidejh, jew inkella kemm nafdaw fina nfusna, kemm inħarsu lejn id-djufijiet tagħna li kultant jiġrilhom bħal mewġ li kienu jdawru saqajn Pietru u nħossuhom iridu jibilgħuna. Imma Pietru jara lil Ġesu wkoll fil-ġnien ta' żebbuġ. U allura hawnhekk Pietru bil-mod jibda jħalli lil mulej jiffurmalu lil qalbu. Jibda jħalli lil mulej jurih li ma tip ta' Messija kien tassew, li ma tip ta' ħellies ta' Salvatur kien tassew. Imma fl-istess ħin Pietru jitħawwad. Fl-istess ħin l-iskemi antiki ta' Pietru jaqgħu fi kriżi. Il-konvinzjonijiet ta' qabel jibdew propju ma jreġgħux. U allura Pietru iktar ma jara li l-mulej dajjef fid-djufija tiegħu, iktar jitħawwad bħalma jiġrilna aħna. Iktar ma ngħixu fid-djufija fl-esperjenzi tal-ħajja, iktar nitħawdu u iktar nistaqsu imma dan il-mulej, imma fejn hu l-mulej? U Pietru ma jiflaħx għall-inkwiet, ma jiflaħx għal dan il-konflitt, u x'jagħmel? Dakinhar ma kellux l-antidepressivi, ma setax jieħodhom, u forsi laqas kellu imbejt biex jixrob. Allura jorqod. Allura jipprova jitbiet mir-realtà. Meta jara lil Ġesu f'dik is-sitwazzjoni salluqa jgħidilna illi beda jaraq l-araq tad-demm. Beda iħoss Ġesu il-pejs ta' tbatija konsegwenza tal-le ta' dnub tal-bniedem ta' fasfuqu. Beda jħoss Ġesu u xek id-batija li l-bniedem stess kellu jibati u jibati, id-batija anki tagħna meta ma nafdawx fih, meta ma nintelqux fidejh. U Ġesu jispiċċa miżerabbli u Pietru din ix-xena ma jiflaħx għalija. Allura x'jagħmel Pietru? Pietru jorqod. Ma flaħtux tisru sija waħda miegħi, ma flaħtux toqgħodu miegħi f'dan il-mument jiebes, ma tifilħux toqgħodu fid-dbatija. Hekk forsi din il-mistoqsija li qiegħed jagħmel lil-mulej illum lili, li qiegħed jagħmlilna llum il-mulej lilna. Hekk qed jistedinna biex noqogħdu miegħu u li qiegħed ibati. Hekk hu qiegħed magħna li qegħdin inbatu biex noqogħdu naċċettaw din is-sitwazzjoni, nagħmlu paċi ma' dan il-mument, naċċettaw il-persuni li forsi għaddejjin minn tensjoni, forsi għaddejjin minn ansjetà, jew forsi għaddejjin mill-mart, naċċettawhom. U taċċettawhom ifisser minn naħa la tippanikja, la nippanikjaw, imma minn naħa l-oħra laqas naħarbu, laqas ngħidu mu jiġri xejn. Imma naċċettaw ifisser noqogħdu mal-persuna kif nistgħu, anki mill-bogħod,
bħalissa rridu noqogħdu flimkien fil-bogħod, imma rridu noqogħdu mal-persuna, ma norqdux, ma nitbedux, ma nitilqux bħal kieku qisu ma jiġri xejn għax aħna qegħdin sewwa. Le, imma noqogħdu mal-persuna anki mill-bogħod. Forsi l-lum il-mod ta' kif noqogħdu mal-persuni li qegħdin ibatu u billi noqogħdu iktar id-dar, billi noqogħdu iktar, noħorġu inqas anki jekk it-tempu sabiħ, noqogħdu iktar. Il-kapaċità li nkunu nafu noqogħdu. Forsi xi ħaġa li konna nsejna hekk ma' żmien minħabba ir-rax, minħabba din id-dinja maġla li ngħixu fija. U Pietru jitgerfex bħalma nitgerfex jien, bħalma titgerfex jent, bħalma jitgerfex kull wieħed u kull waħda minna meta jara lil mulej quddiem it-tbatija kważi impotenti. U x'jagħmel? Iħossu li irid jeħles lil Ġesu mit-tbatija. Irid ineħħilu għal kollox it-tbatija. Ekku jibda jippanikja Pietru wkoll. U tant jippanikja Pietru illi jaqbad u jieħodha kontra armata sħiħa. Huwa ġest propju insensat. Huwa ġest li jagħmel Pietru emejl bla raġuni, kif jista' jkun teħodha ma' armata sħiħa. U jibda jagħti bis-sejf. Għaliex għax f'moħħu jiġih mhux li joqgħod hemmhekk, mhux li iħoss ma' Ġesu, mhux li jissapportjah fit-tbatija le, imma jippanikja u jibda jipprova jagħmel xi ħaġa għalih, imma xi ħaġa li hija sproporzjonata. Iħossu li jrid ikun is-salvatur ta' Ġesu. Kif xi drabi jista' jkun li nħossuna aħna. U jmur minn estrem għal ieħor Pietru. Filli jaħrab bir-realtà jisu ma jiġri xejn u filli jippanikja. Dak li nagħmlu aħna fil-konfront tal-misteru ta' tbatija, fil-konfront tal-persuni li naraw ma' ġempna jkunu qegħdin ibatu. Waqt li Ġesu jallimna noqogħdu ma', naċċettaw id-tbatija illi tagħmel parti essenzjali mill-ħajja umana, mill-ħajja tagħna. Hekk din ir-realtà ħafna drabi nsejnija, ħafna drabi warrabnija fil-ġemp, ħafna drabi b'din id-dinja tal-automatic, b'din id-dinja tal-buttuni li tafasu jiġi dak li trejt, hekk insejna li jitbatija tagħmel parti essenzjali minn din il-ħajja. Jew nagħmlu paċi ma' din it-tbatija, kif ikollu jagħmel Pietru. U Ġesu jkompli jiffurmah lil Pietru, kif ikompli jifforma lilu lilek, ikompli jiffurmana l-mulej, anke bl-istess esperjenzi tal-ħajja li ngħixu. U niġu għal-Vanġelu tal-lum allura. Pietru jagħmel din il-mixja qabel ma jagħmel l-esperjenza tan-niżla tiegħu fil-font, propju meta jasal biex jiċħat lil Ġesu. Imma nistgħu nifhmuha iktar issa din iċ-ċaħda ta' Pietru lil Ġesu. Għaliex? Għax Pietru l-ewwel qabel kollox joqrob lejn Ġesu imma fl-istess ħin jibqa' fil-bogħod. Miexi warajh imma mill-bogħod. Interessanti din ix-xena. Għax turi l-qasma kbira, l-konflitt kbir li kellu ġo qalbu Pietru u li għandi jien u li għandek jien li nġorru aħna. Il-konflitt kbir li nġorru aħna bejn ir-raġuni tagħna imma kejf u bejn il-mod ta' kif irraġuna Alla. Bejn il-mod ta' kif irraġuna Ġesu, bejn il-fiduċja fil-kelma ta' Ġesu. Allura nimxu warajh imma mill-bogħod, bin-nofs kedda, siqlaw u siqlem, ma nafux u x'pass il-qudiem jew pass lura, mexxin warajh imma mill-bogħod. U jersaq lejn in-nar. Interessanti dan is-simbolu tan-nar, għax in-nar huwa s-simbolu tal-purifikazzjoni. F'nofs in-nar, f'nofs il-bitħa. Huwa l-Ispirtu ta' Alla li rrid jippurifikah lil Pietru. Huwa l-Ispirtu ta' Alla li rrid jippurifika lili, jippurifika lilek. L-Ispirtu ta' Alla li rrid pratikament isejħilna biex nafdaw iktar fil-persuna ta' Ġesu. Biex inħarsu lejn Ġesu nqisuh bħala is-Salvatur tagħna, il-ħelli dak hu li se jsalvana anki f'dan il-mument. Is-Salvatur tagħna. In-nar huwa dak li jippurifikana. X'inhu n-nar għalina? Hija din il-kelma li qegħdin nisimgħu. Il-kelma hija nar, jaħraq. Il-kelma hija l-Ispirtu ta' Alla. Alla jippurifikana permezz tal-kelma tiegħu. Kif jgħid Ġesu innifsu f'kapitlu 15 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Hija l-kelma li tiżbor lid-dirja. Intom ippurifikati minħabba l-kelma, jgħid Ġesu fil-Vanġelu. U għan-nar li rrid jippurifikana. U għan-nar li bil-mod il-mod jagħtina dawk id-daqqiet ta' skalpell fuq il-qalb tagħna biex jagħmlilna lil din il-qalb taqbad bin-nar tal-imħabba ta' Alla. Biex jagħmlilna lil din il-qalb serena
mitluqa fiduċja bħal tifel tarbija f'ħoġor ommu. Ekku allura Pietru jinxteħed bil-qiegħda madwar in-nar. U x'jiġri? Ikun hemm waħda għaddejja, interessanti anki l-kelmiet li juża sal-Luqa. Ma kienx xi soldat dan, jew xi ħadd mill-qassisin, imma sempliċi għaddejja, skjava, il-sira, għaddejja fil-palazz. Waħda minn dawk li ma jistma' ħadd, waħda minn dawk li qed hemmhekk biex taqdi, il-paljazza tal-palazz. U din twaħħal għajnejha fuqu u forsi biex minn għalija tkun qalet xi ħaġa biex tħossha importanti qalet kelma li lil Pietru waqgħtu fi kriżi. Dan ukoll kien miegħu. Dan ukoll kien miegħu. Interessanti l-kliem li tuża din il-qaddejja. Għax dawn il-kelmiet dan ukoll kien miegħu huma id-definizzjoni ta' dixxieplu. Ġesu meta f'kapitlu 3 tal-Vanġelu ta' San Mark isejjaħ id-dixxiepli, isejħilhom jgħidilna l-Vanġelu biex jibqgħu miegħu, biex ikunu miegħu. U Pietru dejjem l-ewwel wieħed fil-lista. Xmum Pietru. L-ewwel wieħed dejjem fil-lista tal-Apostli. Kif Ġuda jkun l-aħħar wieħed, Pietru dejjem l-ewwel wieħed. Imma hu jiġħad li hu dixxieplu. Mara anqas biss nafu. Ma nafux lil Ġesu. Tgħidu li kif wasal biex jagħmel stqarrija bħal din Pietru. Jiena naħseb li kien sinċier. Jien naħseb li verament wasal f'sitwazzjoni illi ma kienx jaf iktar minn hu Ġesu. Illi l-idea li hu kellu ta' Ġesu, jew dak li kien qiegħed jistenna minn Ġesu, ġie għal kollox, wasal għal kollox għal frustrazzjoni. Ġie għal kollox delus, stenna xi ħaġa u sab oħra. U jiena naħseb li bir-raġun Pietru li dik il-qaddejja qalilha mara lanqas biss nafu, ma nafx min hu Ġesu. Ekku naħseb li aħna kultant niġu f'sitwazzjonijiet bħal dawn. Kultant verament Ġesu jwaqqana fi kriżi. L-istorja li għaddina minna, dak li nistennew minnu, id-delużjoni li semmejna l-bieraħ. Ekk ma Pietru jħalli li l-Alla jiffurmah permezz tad-delużjoni. Ma ħadix qatta bla ħabel kontra Alla u kontra d-delużjonijiet tal-ħajja. Imma ħalla l-istess frustrazzjoni, ħalla l-istess vojt ikun ta' salvazzjoni ta' ħelsien, ikun strument ta' edukazzjoni tal-qalb ta' Pietru. Mara anqas biss nafu. U wara ftejt jaraħ xi ħadd ieħor. Interessanti l-Vanġelu għax laqas għandu wiċċ xi ħadd ieħor. U anki it-tielet provokazzjoni għaċ-ċaħda, xi ħadd ieħor jerġa' jagħmel lil Pietru. Mingħajr wiċċ u qallu intu koll wieħed minnhom. Jekk l-ewwel ċaħda Pietru jagħmilha għax jgħid li ma jafx min hu Ġesu, ma jafx min hu, issa Pietru jwieġeb illi ma jafx min huma sħabu, illi ma jafx min huma d-dixxiepli ħutu. Pietru jwieġeb issa billi jiġħad lill-komunità. Minn l-ewwel jiġħad lil Ġesu, issa jiġħad le minix minix wieħed minnhom jien dawk. Le minix wieħed mill-Kristjani, minix wieħed mid-dixxiepli ta' Ġesu. U jista' jkun li Pietru anke hawnhekk huwa sinċier. Jista' jkun li Ġesu verament waqqgħu tant fi kriżi. Dak li kien qiegħed jiġri quddiem għajnejh lil Pietru gerfxu u ħawdu, ħawadlu moħħu u qalbu. U jista' jkun li jiġri dan fil-ħajja tagħna. Hekk ħafna drabi aħna nħarsu lejn sitwazzjonijiet bħal dawn b'mod negattiv, imma fil-fatt Alla verament li jkun qiegħed jikteb dritt fuq linji mawġa. Alla verament ikun qiegħed jgħaddi jagħmel il-pjan tiegħu. Anki mill-esperjenzi, mis-sitwazzjonijiet diffiċli ngħaddu minnhom aħna. Forsi meta nkunu fihom bħal Pietru nitgerfxu nitħawdu. Naraw biss dlam, imma forsi jkun il-moment li nkunu f'nofs in-nar, nkunu f'nofs il-purifikazzjoni. Alla jkun qiegħed jgħaddina kif jgħidu stess, San Pietru stess fl-ittra tiegħu bħalma d-debb jgħadduh min-nar. Forsi Pietru qala b'mod tant qawwi din l-espressjoni għax kellu stess esperjenza tagħha bħalma d-debb jgħadduh min-nar biex isir sabiħ, biex isir ileq, biex jiffurmalna qalbna u jagħmililna tixbaħ lil tiegħu. U allura t-tieni ċaħda ta' Pietru tkun kontra l-komunità. Jekk l-ewwel waħda tkun kontra Ġesu, ma nafx minhu, ma nafx minhu. It-tieni ċaħda tkun ma nafx minhu ma sħabi. Le minix wieħed minn dawk jien. U t-tielet ċaħda, xi ħadd ieħor jgħidilna l-Vanġelu. U din id-darba dan ukoll jgħidlu, intu wkoll kont miegħu.
għax int kont tkun miegħu fil-Galilija. U dan Pietru din id-darba jiġħad mhux lil Ġesu, jiġħad mhux il-komunità, imma saħansittra jiġħad lilu nnifsu. Għax l-espressjoni tiegħu ma nafx inti tgħid sieħeb, aktar milli ma nafx inti tgħid, Pietru qiegħed jgħid ma nafx x'jien ngħid. Traduzzjoni litterali għandha l-possibilità ta' din it-tifsira, din it-tieni tifsira. Ma nafx jien ngħid sieħeb, ma nafx min jien, ma nafx fejn jien, waqgħet fi kriżi. Dan il-bniedem Ġesu, l-esperjenzi li qed jgħaddini minnhom ħawduni, ma nafx iktar min jien. Allura jien minix il-bniedem li kelli f'moħħi qabel ftit ilu, l-idea li se nsalvah jien lil Ġesu, l-idea li rrid nagħmel xi ħaġa għalih, l-idea li jien stess kontetlu għal iktar minn darba le lilek ma niċħedek qatt, ma nħallik qatt, jekk kulħadd jitilqek jiena lilek ma nitilqekx. Jien lest li mmut għalik. L-espressjonijiet ta' Pietru lil Ġesu qabel ma jiġri dan kollu. U allura bir-raġun Pietru jgħid ma nafx min jien, ma nafx min jien. Dak kollu li kont naħseb qabel fuqi, dak kollu li kont naħseb qabel fuq Ġesu, dak kollu li kont naħseb qabel fuq l-apposti, fuq sħabi, fuq il-komunità, l-għażla li għamilt li nħalli kollox biex nimxi wara Ġesu, dan kollu issa ma nafx x'inhu, ma nafx sens fih, ma nafx min jien. Qiegħed fi kriżi. U Pietru qiegħed fid-dlam sfiq, qiegħed fid-dlam sfiq. Imma propju dak il-ħin jidden is-serduq. Dak il-ħin jibda jisbaħ. Interessanti, ma nimmaġinawx li din ġbija tas-serduq li jidden kienet bil-fors xi ħaġa li ġrat storikament. Jista' jkun li ġrat, imma rridu mmorru lejn is-sinifikat tagħha, lejn it-tifsira tagħha. Propju f'dak il-mument fejn Pietru jħossu taħt l-art, fil-qiegħ tal-bejr, fid-dlam sfiq, propju dak il-ħin jibda jisbaħ. Propju dak il-ħin jidden is-serduq. Hekk kemm hi ta' tama din l-esperjenza ta' Pietru. Jekk jien qiegħed inħossni nieżel l-isfel fid-dlam, qiegħed inħossni li minix nara daw l-imkien, qiegħed inħossni taħt l-art, ibqa' ċert li dal-waqt jidden is-serduq. Se jidden is-serduq, se jibda jisbaħ. Propju f'dak il-mument fejn int tħossok fi kriżi sewda, fejn minn għalik m'hemm l-ebda tama, dak il-mument jidden is-serduq. U s-serduq li jidden jidher ukoll fi xbija eċċezzjonali li jippreżentalna sal-Luqa. Il-mulej dar jgħidilna sal-Luqa. Mela l-mulej dar apposta, mela l-mulej dar bl-intenzjoni li ħares u ħares lejn Pietru. Kif kien ħares leħ l-ewwel darba fil-Vanġelu ta' San Ġwan u rali l-xmun Pietru, rali l-xmun u għallunti kun jisbek Pietru. Kif raħ l-ewwel jerġa' ħares leħ lil Pietru. U Pietru ftakar fil-kelma li l-mulej kien qallu. Illum qabel ma jidden is-serduq int tkun ġaċħatni 3 darbiet u ħareġ il-barra jibki b'qalbu maqsuma. Għaliex ħareġ jibki Pietru? B'differenza minn Ġuda, Pietru joħroġ jibki, mhux tant għax ħass li hu bħala persuna falla, mhux tant għax hu bħala persuna żbalja. L-indiema ta' Pietru ma kienx ikkonċentrata fuq innifsu bħalma ġralu Ġuda l-bieraħ, ikkonċentrat fuq innifsu tant illi ma rax ħlief djufija, ma rax ħlief imperfezzjoni, ma rax ħlief dnub fih innifsu. U meta wieħed jara hekk, ma jkunx hemm xi ħaġa oħra x'tagħmel ħlief li jaqret lilu nnifsu. Pietru le. Pietru jħares lejn Ġesu, kellu ċans illi jara l-ħarsa ta' Ġesu. Ekku jalla jien, jalla jent, jalla kull wieħed u kull waħda minna jkollna dan iċ-ċans li narawha din il-ħarsa ta' Ġesu. U jekk ma narawix aħna direttament, jalla nsibu lil min jindika ilna, juri ilna. Idil nisma' Ġesu qiegħed iħares lejk. Ġesu qiegħed iħares lejk bimħabba. U dak il-ħin fiex ftakar Pietru? Fiex taħsbu li ftakar Pietru dak il-ħin? Għaliex ħareġ xibki b'qalbu maqsuma jgħidilna l-Vanġelu. U żgur li joħroġ xibki b'qalbu maqsuma. Għax Pietru dak il-ħin ftakar f'dan li se ngħidilkom. Dan ir-raġel kien jaf x'se nagħmillu, kien jaf id-djufija tiegħi. Dan ir-raġel kien jaf li jien m'iniex ħabib ta' veru. Dan ir-raġel kien jaf li jien mhux se nifhmu mill-ewwel. Dan ir-raġel kien jaf li
għalkemm daħħalni miegħu għal esperjenzi qawwija għal mirakli, kien jaf li jinsa nibqa' bil-konvinzjonijiet ta' moħħi. Dan ir-raġel kien jaf li jinsa nitradih. Imma 3 snin ilu li għażilni xorta waħda biex inkun ħabib intimu tiegħu. Li għażilni xorta waħda biex immexxilu l-komunità tiegħu. Dak il-ħin Pietru jinfex f'bikja kbira tandima għax jaraf il-gratuità tal-imħabba ta' Ġesu lejh. Għaraf li Ġesu lilu iħobbu b'xejn, iħobbu mingħajr ma jistenna xejn minn għandu. Anzi, għaraf li Ġesu lilu kien miexi miegħu pass pass fl-istorja kollha ta' ħajtu, fis-sitwazzjonijiet kollha li għadda minnhom biex bil-mod il-mod jiffurmalu qalbu. Pietru għaraf ukoll li juħallih lil Ġesu jiffurmalu lil din il-qalb tiegħu. U propju Pietru meta kien hemm taħt, meta nduna li hu mhux kapaċi, meta nduna li hu kellu żball kbir, ħaseb li kien se jsalva hu lil Ġesu, jagħmel xi ħaġa hu għal Ġesu, imma kien bil-maqlub u kien bniedem dajjef u kien bniedem midneb. Meta Pietru imiss il-verità tad-djufija tiegħu, dak il-ħin Pietru jara l-ħarsa ta' mħabba ta' Ġesu lejh. Ekkejja aħna wkoll inħallu lil Ġesu iniżżilna sal-qiegħ, iniżżilna fil-qiegħ tal-bejr, iniżżilna fis-swiet. Għaliex? Għax ċerti li hemmhekk ser niltaqgħu mhux biss mad-djufija tagħna, mhux biss mal-inkapaċitajiet tagħna, mhux biss mad-dnub tagħna, mhux biss mad-difetti anki psikoloġiċi tagħna, imma se jlaqqana mal-ħarsa ta' mħabba tiegħu, il-ħarsa li salvana, il-ħarsa li lilu lilek trid terfana l-fuq, trid tifdina u tatina dinjità kif jagħmel ma' Pietru. U allura x'jiġri? Allura jiġri Ġesu imut u jqom. U San Ġwan jirrakkontalna b'mod sabiħ ħafna ġraja fil-kapitlu 21 meta id-dixxipli 7 kienu 7. Pietru l-ewwel fosthom qalilhom jien sejjer nistat u l-oħrajn ejja ħammorru miegħu. U jiltaqgħu ma' Ġesu. Ġesu li kien qiegħed f'xatt l-għadira tal-Galilija li jippreparalhom Ġesu il-ħowt jgħidilna l-Vanġelu. Jagħmlilhom barbecue, jagħmlilhom ikla lid-dixxipli. U mhux biss, iżejt mal-ħowt li kien qiegħed jipprepara ħowt ieħor li mbagħad qabdu. Meta jerġa' jagħmel ma' Pietru l-istess esperjenza li kien għamel f'kapitlu 5 tal-Vanġelu ta' San Luqa li bdejna bija. Itfgħu xbiek u taqbdu. U tefgħu xbiek u qabdu. U dak il-ħin id-dixxiplu li kien ħobb Ġesu qal il-mulej dan. U jinżlu jieklu u jerġgħu jirrepetu flimkien l-esperjenza tal-aħħar ċena, l-esperjenza tal-Ewkaristija. Ekku f'dik isħana, f'dak il-kuntest, f'dik l-intimità tal-Ewkaristija tal-aħħar ċena, Ġesu jsejjaħ lil Pietru waħdu u jibda jitkellem miegħu u jgħidlu lil Pietru, tħobbni int aktar minn dawn? X'se jgħidlu Pietru? Hekk inqallu qabel, hekk inqallu fl-aħħar ikla meta Ġesu qallu Pietru, inti ta' ħajtek għalija, inti meta jidden is-serduq tiċħadni tled. Le, żgur ma jkun qatt, qallu Pietru, ma jkun qatt, ma niċħidek qatt, anke jekk ikolli mmur fil-ħabs jew immut għalik kien. Issa Pietru, kif se jirrispondi għal din il-mistoqsija? Tħobbni int aktar minn dawn? U Pietru jdur fuqu. U lil Ġesu jgħidlu, mulej, inti taf li nħobbok. Imma l-kelma li juża Pietru differenti minn dik li juża Ġesu. Għaliex? Għax biex tgħid tħobbni bil-Griek hemm diversi kelmiet. Aħna għandna kelma waħda biex tgħid imħabba. Il-Griegi għandhom almenu 5 jew iżjed u min jgħid 8 jew 9. Imma Ġesu l-kelma li juża hija speċifika. Il-kelma li juża ma' Pietru agapas me tfisser inti tħobbni tant li lest li tagħti ħajtek għalija. Immaġinaw kif seta' jħossu Pietru meta Ġesu jgħidlu dik inti tħobbni lest li tagħti ħajtek għalija. Immaġinaw kif seta' ħassu Pietru. U Pietru jirrispondi lura u jgħidlu fileose. Ma jgħidlux iwa jien lest li tagħti ħajti għalik. Imma jgħidlu lil Ġesu inti taf issa li jiena nħobbok sakemm jaqbilli. L-imħabba ta' ħbieb sakemm jaqbilli. Juża kelma imħabba li hija ħafna inqas intensa, ħafna inqas qawwija mill-kelma li juża Ġesu biex jistaqsih jekk iħobbux. U l-istess mistoqsija għamilu fit-tieni darba Ġesu. Agapas me
tħobbni int li lesti tagħti ħajtek għalija u Pietru jerġa' jirrispondi bl-istess mod. Fileose, jiena nħobbok imma taf inti taf. Nimmaġina li Pietru f'qalbu dan qed jiġbidli saqajja. Le, Ġesu kien qiegħed isalvah. Kien qiegħed isalvah u jurih kif kien qiegħed isalvah bl-aħħar mistoqsija. Għax Ġesu meta jerġa' jistaqsiha t-tielet darba jekk iħobbux ma jgħidlux iktar agapasme. Ma jgħidlux iktar tħobbni int lest li tagħti ħajtek għalija, mhux hekk. Imma jistaqsih bil-mistoqsija bl-imħabba ta' grat inqas u jgħidlu fileisme Pietru inti tħobbni għalmenu bl-imħabba tal-ħbieb, bl-imħabba sa fejn jaqbillek. U dak il-ħin il-Vanġelu jgħidilna Pietru ħassafsa ta' qalb. Ħass qalbu tinafas. Meta t-tielet darba Ġesu jistaqsih mhux iktar agapasme imma fileisme. Jistaqsih tħobbni b'imħabba tal. Mela din biżejjed għalih l-imħabba tal-ħbieb. Mela biżejjed għalih l-imħabba imperfetta. Ġesu lil Pietru qiegħed jgħidlu ħafna affarijiet. Qiegħed jgħidu l-ewwel qabel kollox, jien inħobbok kif int. Jien inħobbok kif int. Jien insalvak għax inħobbok kif int. Dejjem inħobbok kif int. Qatt ma nieqaf milli nħobbok. Anki meta ċħatni, anki meta qed li ma tafnejx, jiena nħobbok. U qallu wkoll lil Pietru li jgħidu wkoll ħaġa oħra. Aċċetta lilek innifsek. M'intix kapaċi tħobbni ħafna, mhix problema. Aċċetta, imma tiqaf xem. Fil-fatt Ġesu jgħidu żewġ affarijiet lil Pietru. L-ewwel jgħidlu ira n-naċ tiegħi, anzi ira l-ħrif tiegħi. Ira n-naċ għax jgħidu 3 darbiet, ira l-ħrif tiegħi, ira n-naċ ta' sena tiegħi u ira n-naċ tiegħi. Irid jgħidlu b'din l-imħabba dajfa fraġli li għandek, ħobb l-oħrajn. Din l-imħabba li għandek għalija, issa trid issir email imħabba lejn l-oħrajn. Din hija dan hu l-ħelsien sħiħ. Meta jien tħossok verament maħbub minni, irrikonċiljat miegħek innifsek, fil-paċi miegħek innifsek. U allura dak il-ftit li għandek jew il-ħafna li għandek ma tistax iżommu għalik imma tagħtih l-oħrajn, tgħaddih l-oħrajn f'imħabba lejn l-oħrajn. Jalla jien u int il-kol kemm aħna hekk nagħmlu din l-esperjenza ta' Pietru. Inħallu lil mulej wassalna fejn wassal lil Pietru. Jalla jien u int ukoll naraw id-dawl, naraw iż-żernieq fid-dlamijiet li ngħaddu minnhom fil-ħajja. Hekk u ż-żernieq l-iktar importanti narawh meta narfu tassew illi aħna kif aħna bid-djufijiet tagħna għandna bżonn is-Salvatur, għandna bżonn il-Ħellies li hu Ġesu li jsalvana. Isalvana hemm fejn aħna. Isalvana hemm fid-dlam li qegħdin fih bħalissa. Isalvana hemm fid-dubji, fid-diffikultajiet, fil-kriżi li għaddejjin minna bħalissa. Iwa, bħalissa. U allura jien ukoll irid naċċetta dak li għaddej minnu. Naċċetta dak li jien, naċċetta l-persuna tiegħi. U bil-ftit li għandi, bl-imħabba li nirċivi minn għand Ġesu, bil-ftit sforz tiegħi li prova nixxerja mal-oħrajn, naqsama mal-oħrajn. Għax Ġesu bħalma jgħid lil Pietru, hekk ukoll jgħid lili, ejja warajja. Kemm sabiħa l-istorja ta' Pietru. Għax tispiċċa kif tibda. Ejja warajja. X'jiġifieri ejja warajja? Ejja warajja mill-ġdejt. Issa li ilek 3 snin timxi warajja, issa il-mixja tiegħek warajja ser tkun ħafna iktar profonda minn dik ta' qabel. Issa li taf niftit iktar, taf ftit iktar lilek innifsek. U din il-mixja mu se tispiċċa qatt, mu se tieqaf qatt fil-ħajja. Se nkomplu nikbru nimmaturaw fil-ħajja, fil-persuna ta' Ġesu. Jalla naqbdu din it-triq ta' Pietru. It-triq li permezz tagħha bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis inħallu lil Alla jmexxina u jiffurmalna lil qalbna bid-differenza minn Ġuda. Ġuda prova jbiddel lil Alla. Pietru ħalla lil Alla jbidlu. Min qalbi nawguralkom lejla ta' mistrieħ, jekk Alla rid niltaqgħu għada fl-istess ħin fit-8 biex niffukaw nirriflettu fuq il-ġrajja tal-ħasil ta' riġlejn, ġrajja sabiħa ħafna fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Intemmu hekk b'song hekk sabiħa, il-mulej li jerfana, il-mulej li jieħu ħsiebna.
so weary, when troubles come and my heart burden be, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. When I am on your shoulders, you raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more